Se tiġi regolata l-ħidma ta' care workers permezz ta' twaqqif ta' reġistru bilan li kull persuna li taħdem jew tixtieq karriera f'dan ix-xogħol tirreġistra ruħha ħalli bekk jitjieb il-livell ta' kura offrut. Din ir-reġistrazzjoni se tkun ta' serħan il-moħħ għal dawk il-persuni kollha fosthom anzjani kif ukoll morda li qegħdin jiġu mħarsa minn individwi kwalifikati kif ukoll kompetenti. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari Anthony Agius De Cilis waqt it-tnedija għal konsultazzjoni pubblika brabta mal-abbozza liġi dwar il-care workers u li diġà ġie approvat fil-Kabinet. Ġala darba jgħaddi mit-tielet qari fil-Parlament, il-liġi tibda tirregola din il-professjoni u fl-istess waqt telenka l-prinċipji ewlenin brabta max-xogħol ta' care workers fosthom dik ta' reġistrazzjoni obbligatorja fir-reġistru tal-care workers sabiex bekk tingħata kura ta' kwalità għolja lil dawk il-persuni li qegħdin fi djar residenzjali, fi sptarijiet kif ukoll fil-komunità. Tkellimna dwar il-benefiċċji ta' dan ir-reġistru ma' Chief Nursing Manager Jesmond Sharples fejn spjegalna kif din ir-regolamentazzjoni se toffri element ta' serħan il-moħħ. L-anzjani fid-djar tal-anzjani tagħna u li jaħdmu fis-settur tas-saħħa jista' jkollhom bis-saħħa ta' dan il-liġi serħan ir-ras li inti li tieħu ħsiebi nista' nafdak. Din il-liġi se tkun qed tobbliga lil min iħaddem il-care workers sabiex jimpjega persuni li jkunu reġistrati għax fin-nuqqas ta' dan hemm multi serji. Apparti mill-ħarsien għal dak li qegħdin fid-djar residenzjali kif ukoll fi sptarijiet, is-Sur Sharples qal li din il-liġi se tipproteġġi lil dawk il-persuni li fid-djarhom jirċievu l-kura mingħand il-care workers li jaħdmu fil-kura fil-komunità. Il-liġi wkoll tieħu ħsieb li mhux dawk il-ħaddiema biss li jaħdmu fl-istituzzjonijiet tas-saħħa, imma tipprovdi wkoll għal dawk il-ħaddiema li jaħdmu fil-kura fil-komunità. Hemmhekk hemm ċertu element ta' vulnerabilità fil-ħaddiema fil-anzjani li jgħixu fil-komunità, illa li ġdun huma anzjani li qegħdin waħedhom u bisaħħa dil-leġiżlazzjoni dal-Gvern qed jipprovdi s-serħan ir-ras lil dawk in-nies li huma ġo darhom u li min sa jżurhom tista' ħanejtek ittihom dak is-serħan li min sa jżurhom persuna kompetenti u mħarġa għalhekk.